L-għodwa tajba Janis. Kemmu sabiħ dan il-ġnien? Illum ħanamlu logħba. Ħanejdlek kliem u inti trid tfittixhom fil-ġnien. Siġra. Tajjeb Janis. Issa rridek issib il-fjuri. Tajjeb Janis. Dawk huma, proset ħafna. Dawn il-kelmiet jissejħu nomi. Nomi huma ismijiet ta' persuni, annimali, oġġetti u postijiet. Issa ħanaraw xi eżempji. Eżempji ta' persuni. Janis, il-mama, il-papa, uħti, hija. Eżempji ta' annimali. Kelb, attus, fenek, il-jon, kukkodrill, ġiraffa. Eżempji ta' oġġetti. Tieqa, arloġġ, mejda, siġġu, lapes, karta, gomma, kuluri. Eżempji ta' postijiet. Il-bandli, il-baħar, l-iskola, il-knisja, il-belt Valletta.